Il-European Molecular Biology Laboratory li gawdi mill-ogħla livell internazzjonali fir-riċerka jinsab f'pajjiżna l-4 ġimgħat fejn se joffri l-opportunità lil dawk interessati fl-istudji relatati. Il-laboratorju magħmar b'diversi teknoloġija moderna, inklusa l-ispeċjalizzazzjoni fir-riċerka mikrobioloġika relatata mal-ibra. Waqt l-inawgurazzjoni tas-servizz temporanju offrut fl-Università ta' Malta kelmet il-professur Melissa Formosa bid-Dipartiment tax-Xjenzi Mediċi li qalet kif wara li l-pajjiż sar membru fih dan l-EMBL fl-2016 saret ħidma biex tikber anke l-kooperazzjoni bejn il-partijiet. Stqarret kif dan qed isir biex ikunu anke studjati aħjar il-bioloġija marittima, bioloġija u x-xjenza kif ukoll fil-mediċina u s-saħħa. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Liftin Grima għal kif permezz tal-kollaborazzjonijiet simili, ir-riċerkaturi u l-istudenti Maltin ikollhom opportunità jaqsmu l-istudji tagħhom anke barra mistudna. Bi-pjanar bi-strateġija din naħdmu anke ma' partners internazzjonali sabiex nassiguraw li nagħtu opportunitajiet lill-letturi tagħna, lill-riċerkaturi tagħna anke l-istudenti tagħna. Bl-arfin l-Università ta' Malta għandha tkun ċentru ta' riċerka, ċentru li fih jinħoloq l-erf. U allura dan l-erf li jkun qed jinħoloq ikun jista' jintuża sabiex jindirizza aspetti varji tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Keita Tsopparti sqar kif din il-kollaborazzjoni hija waħda importanti u kienet possibbli wara żieda finanzjarji fil-portafoll fl-aħħar budget. Minn barra hekk ħabbar li se jkun anke qed isir programm ta' outreach biex it-tfal u żgħażagħ jiġu mħajrin jażlu suġġetti relatati max-xjenza. Aħna nafu kemm is-suġġetti tax-xjenza huma importanti, imma grazzi permezz ta' dan il-laboratorju se nkunu qegħdin inħarġu u nħeġġu lil diversi tfal u żgħażagħ tagħna, studenti żgħar, sabiex jażlu s-suġġetti ta' xjenza.